Il-kantant popolari Malti Edwin Gallia li mitilħat fl-omor ta' 84 sena se jingħata l-aħħar tislima nhar l-erba' li ġej 9 ta' Awwissu fis-satejn ta' wara nofsinhar fil-Knisja ta' San Ġwan tas-Salib f'Taxbiex. Gallia jibqa' magħruf għal waħda mill-isbaħ vuċijiet lokali li waslitu biex jirbaħ diversi kompetizzjonijiet lokali u internazzjonali posthom fil-Ġappun. Edwin Gallia kanta wkoll f'diversi pajjiżi oħrajn bħall Awstralja, Hong Kong u l-Italja. Fost l-oħrajn Gallia kien ħareġ kanzunetta bit-titlu Is-Salvatur tiegħi, iddedikata lil mibki ex-Prim Ministru mexxej Laburista Dom Mintoff propju feluq sninu, b'kombinazzjoni u miet propju fl-anniversarju mit-twelid ta' Mintoff 107 snin ilu. Gallia li beda l-karriera mużikali tiegħu fl-età ta' 8 snin kien ukoll rinomat għal kanzunetta Malta ġdida. Malta, Malta, seħer ta' qalbi. Min barra hekk u kien jiddeverti wkoll il-forzi militari Ingliżi stazzjonati f'pajjiżna u f'diversi stabbilimenti. Edwin kien kanta wkoll f'ballu organizzat f'isem il-Prinċipessa Anna tal-Ingilterra fi żjara uffiċjali li għamlet lura f'Settembru tal-2004 u martu Vivian li wkoll ġejja minn familja ta' mużiċisti kellhom 4 tfal: Sonja, Adrian, Daniel u Jason.